Sa issa diġa sar investiment ta' 12 miljun euro f'infrastruttura għal kontra l-arar, investiment li sarra f'47 km ta' katusi u kanali ġodda u 14 il-ġibjun fi 3 snin. One News tkellem għal perit Rejfel Abdilla li spjegalna kif dawn is-sistemi qed jipprevenu il-ħela tal-ilma tax-xita. Sissa sar investiment ta' 12 miljun f'dal aħħar 3 snin. Bażikament kull triq li nagħmlu naħsbu għal sistemi ta' xita. Ikun hemm sistemi ta' ġbir ta' ilma li fl-aħħar daw jmur jew lejn ġibjuni biex jiġi stivat u użat minn bdiewa minn kontratturi ta' landscaping biex jużaw biex isaqqu l-areas ta' landscaping pubbliċi li jkun hemm fil-post fil-qrib u anka dak li jmur lejn l-ilma tal-pjan biex niftehmu biex jiġi riġenerat il-water table. Il-perit Abdilla spjega kif ma' kull proġett infrastrutturali f'pajjiżna qed isir xogħol sabiex l-ilma tax-xita jkun amministrat sew. L-investiment fil-fatt jinkludi mijiet ta' spralli ġodda biex iwasslu l-ilma tax-xita mit-toroq lejn il-katusi taħt l-art, l-installazzjoni ta' hydrodynamic separators biex isaffu l-ilma qabel jinħażen fil-ġibjuni jew imur fil-widien, it-ħaffir ta' soakaways, xogħlijiet ta' titjib ta' spralli, katusi u kanali antiki, tiswijiet ta' ġibjuni eżistenti u anke il-bini ta' ġibjuni ġodda. Hemm proġetti kbar li saru bħal Marsa bħal Santa Luċija li jiġbru tal-ilma u li huma mamlin bil-ġibjuni li saru max-xogħol. Għandek ukoll proġetti residenzjali fejn jiġi maħsub li b'tatri il-catchments li jsiru taħt il-bankina jiġbru l-ma tax-xita u jieħduh f'postijiet fejn ma jerqux residenzi. Bħalissa fost postijiet oħrajn, l-Aġenzija Infrastructure Malta qed tagħmel xogħlijiet tal-ġbir tal-ilma tax-xita ta' madwar 9 kilometru fi triq Sant'Andrija bejn Pembroke u San Ġiljan, kif ukoll max-xatt ta' Samezon f'Tal-Pjetà. Għaddejn ukoll xogħlijiet fin-Naxxar. Proġett ieħor huwa n-niżla ta' Naxxar fija lil-Labor, bażikament dik it-triq hija hemm sistemi fejn bniet it-triq mill-ġdid u fil-ġnub qed isiru sistemi għal ġbir tal-ilma tax-xita bħalissa għaddejjin billi nagħmlu pajpiet kbar u qed nistennew catchments biex ikunu jistgħu jiġbru iktar ilma b'mod effiċjenti. U wastqar kif minkejja li sar ħafna fl-aħħar 3 snin, l-Aġenzija xorta waħda tirrikonoxxi li fadal ħafna xi jsir u li fost l-oħrajn għad hemm żoni fejn l-ilma tax-xita għadu jakkumula bħax-xatt tal-imsida. Dwar dan stqar kif il-proġett li hemm ppjanat għal din iż-żona ser jaħseb għal soluzzjonijiet sostenibbli kontra l-arar f'dawn l-akwati.